L-iskandlu tal-korruzzjoni internazzjonali tal-Panama tieħed bis-serjetà fil-pajjiżi serji kollha, imqar dawk li mhumiex kompletament eżemplari fil-korruzzjoni. Fi Franza, ex-Ministru ta' François Hollande għaddej proċess quddiem il-qrati u fl-Iżlanda il-Prim Ministru rriżenja anke jekk it-tnejn jistgħu jispjegaw sew minn fejn ġabu l-flus li mbagħad ħbew fil-kontijiet segreti tal-Panama. F'pajjiżi oħrajn, anke pajjiżi xejn eżemplari bħal Brażil, El Salvador, il-Venezuela u l-Panama stess, dawk imsemmijin qed ikunu investigati dwar dan l-iskandlu li l-ġurnalisti li kixfuh jgħidu ċar li huwa skandlu ta' ħasil tal-flus ġejjin mill-korruzzjoni u mill-kriminalità. F'Malta imma, il-Kommissarju tal-Pulizija ta' Joseph Muscat, l-enneżimu, kif jgħidu t-Taljani, medi jammira l-attributi fiżiċi metaforiċi ta' Joseph Muscat. Attributi illi messu għandu l-Kommissarju kieku verament irid jinvestiga l-korruzzjoni u l-kriminalità. F'livell Ewropew, il-Parlament Ewropew waqqaf kumitat apposta biex jinvestiga dan l-iskandlu u se jsejjaħ minn tal-ewwel lill-lit ix-xellugija tal-Prim Ministru Joseph Muscat Konrad Mizzi li huwa l-uniku Ministru Ewropew fil-kariga maqbud f'dan l-iskandlu. L-Ewropa qed tieħu l-korruzzjoni u l-kriminalità fl-iskandlu tal-Panama bis-serjetà għax min iwettaq dawn l-affarijiet postu l-ħabs mhux imexxi pajjiż. Mhuwiex aċċettabbli illi l-aktar tnejn min-nies qrib il-Prim Ministru f'Kastilja stess wara illi jitilgħu fil-gvern u sa mill-għada tal-ġurament ta' Joseph Muscat. Permezz ta' ħabib kbir ta' Joseph Muscat Brian Tonna, li huwa rappreżentant tal-kumpanija Panamjana f'nofs dal-iskandlu dinji u li jpoġġi wkoll Kastilja, jibdew jiftħu kontijiet u kumpaniji segreti f'pajjiżi ta' ħabi kbir fosthom il-Panama. Jinsistu li dawn il-kontijiet u kumpaniji jinżammu assolutament segreti imqar mill-banek tagħhom stess f'Malta. Jgħidu huma stess fl-emails il-Mossack Fonseca li kienu jpoġġu miljuni, 5 miljun lira sterlina u $1 miljun fis-sena? U jgħidu huma stess fl-emails tagħhom li dawn il-miljuni kienu se jdaħluhom minn commissions waqt li huma fil-gvern? Għalhekk il-Parlament Ewropew qed jinvestiga u se jsejjaħ lill-lit ix-xellugija ta' Joseph Muscat għax il-Parlament Ewropew qed jittratta l-iskandlu tal-Panama għal dak li tassew hu skandlu ta' kriminalità u ħasil tal-flus ġejjin mill-korruzzjoni.